F'Taslima ġiet inawgurata binja li se sservi bħala l-kwartieri l-ġodda tal-kumpanija Press Enter, waħda minn madwar 300 kumpanija tal-iGaming li joperaw minn Malta u li qed jipprovdu eluf ta' impjiegi ta' kwalità. Il-binja l-ġdida tkopri 1500 metru kwadru ta' spazju maqsum fuq 6 solari. Press Enter hija l-operatur mara wħud mill-aktar ditti ta' kazinojiet online popolari. Imxiet minn operatur wieħed għall-intrapriża li għandha diversi ditti ta' kazinojiet online taħt il-kapa tagħha. F'Ottubru tas-sena l-oħra l-kumpanija ħabbret li kienet ser tespandi l-operat tagħha f'pajjiżna u għaldaqstant taħdem fuq ir-rilokazzjoni tal-operat tagħha għal binja akbar. F'perjodu ta' sena Press Enter diġà qabżet il-150 impjegat u l-indikazzjonijiet huma li ser tkompli żżid il-ħaddiema sal-aħħar tas-sena. Il-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri qal li Malta hija magħrufa fis-settur tal-iGaming bħala wieħed mill-pajjiżi li għandu perspettiva tajba ta' din l-industrija, ġurisdizzjoni serja u affidabbli. Komplejna naħdmu naraw li nibqgħu nagħmlu pajjiżna attrajenti fil-fatt il-kumpanija f'perjodu ta' sena diġà qabżet il-150 impjegat u l-prospettivi kollha huma li ħajkomplu jiżdiedu sal-aħħar tas-sena u dak huwa l-fiduċja wkoll li tagħtilna bħala ġurisdizzjoni ta' pajjiż li minkejja l-isfidi kollha li kellna waqt il-pandemija waqt sfidi internazzjonali oħra xorta bqajna għaddejjin bil-ħidma fl-imkien ma' komunikazzjoni ma' dawn il-kumpaniji sabiex naraw li nibqgħu nattattaw lejn pajjiżna l-aħjar kumpaniji possibbli fis-settur. Fl-istess okkażjoni il-Ministru Xkembri tkellem ukoll fuq l-bżonn li jinħoloq bilanċ bejn l-industrija tal-iGaming u l-lob responsabbli. Huwa ringrazzja lill-Fondazzjoni Gaming Malta għax-xogħol tagħhom biex jippromovu lil Malta bħala ċentru ta' eċċellenza f'dan is-settur.